Il-pulizija irnexxielha tkisser ċirku kriminali wara li minn tal-inqas 12-il persuna fil-biċċa l-kbira tagħhom mill-lvant tal-Ewropa ġew arrestati mill-pulizija wara li kienu involuti f'sensiela ta' serqiet fl-inħawi ta' Taslima u San Ġiljan. Sorsi qrib il-korp tal-pulizija qalu ma' One News li l-persuni jagħmlu parti minn grupp kriminali ġejjin mill-Bulgarija u li qed iduru pajjiżi tal-Unjoni Ewropea għall-iskop uniku li jisirqu t-turisti u persuni li jkunu qed jistennew karozzi tal-linja. Kien għal-ħabta tan-nofsija li l-pulizija waslu fi triq Graham u ċċirkondaw van li kien mimli persuni barranin. Xhieda fuq il-post qalu lil One News li jekk kif il-van kien f'nofs ta' triq, il-pulizija intervjenew b'mod immedjat biex qalaw iċ-ċavetta mill-van. Fl-istess waqt, għad ta' pulizija mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali tad-Distrettu tar-Rapid Intervention Unit daru miegħu u telgħu jarrestaw lil persuni li kienu abbord. Bl-unika persuna li ma jiġix arrestat ikun ix-xufier tal-van li għall-bidu ma setax jifhem x'kien qed jiġri u kif ukoll żewġ titfal li kienu ma' 12-il persuna fil-van. One News jinsab informat li l-pulizija ikkonfiskat għadd ta' oġġetti li nstabu waqt tfittxija li saret fil-kmamar tal-lukanda li kienu qed joqogħdu fihom il-barranin arrestati. Din l-operazzjoni kienet waħda konġunta bejn id-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali, il-Pulizija tad-Distrett u r-Rapid Intervention Unit. Il-ġlieda tal-pulizija kontra l-pickpocketing ilha għaddejja għal dawn l-aħħar xhur, hekk kif dan il-fenomenu reġa' beda jolli rasu f'dawn l-aħħar snin, konsegwenza ta' influss ta' barranin l-aktar f'żoni bħal Taslima u San Ġiljan. Sorsi qrib il-pulizija ddeskrivew lil dawn il-persuni bħala roaming organized criminals li fil-mira tagħhom għandhom ukoll postijiet ta' divertiment u li minnu qed idaħħlu kemmxa kbira ta' flus. Fil-fatt, ftit tal-jiem ilu l-pulizija arrestaw żewġ nisa Bulgari li nqabdu fil-fatt jisirqu portmoni ta' mara mill-istess żona waqt li kienet qed tistenna tal-linja. In-nisa tressqu l-qorti u ġew ikkundannati xahrejn ħabs. Fis-sentenza tiegħu il-Maġistrat Francesco De Pasquale saħaq li s-soċjetà trid tiġi protetta u f'dan il-kuntest huwa kien ordna pjena ta' priġunerija effettiva.